Deputati nazzjonalisti jaqblu ma' dikjerazzjoni tal-kap tagħhom li żona Schengen ma tibqax sospiża wara l-laqgħa tal-mexxejja tal-pajjiżi membri tal-Commonwealth. Fost dawk li ddikjaraw hekk kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekazami li qal li żona Schengen għandha tkun sospiża biss waqt l-avveniment internazzjonali. Onorevoli, taqbel ma' d-dikjerazzjoni ta' Dr. Busuttil li m'għandix tkun sospiża ż-żona Schengen? Dr. Busuttil spjega eżattament x'inhu l-pożizzjoni Inti tal-Partit. taqbel iva jew le? Aħna favur li tiġi sospiża il-kwistjoni ta' Schengen waqt li hawn iċ-ċogib waqt li kien hawn is-summit tal-Valletta tal-2015. L-istess jaħsibha deputat nazzjonalista Francis Zamid Dimek li ġustifika dak li qal Busuttil billi semma l-Italja. Taf l-Italja da fi-Schengen? Ma taqbel dak li qal Dr. Busuttil, taqbel dak li qal Dr. Busuttil li m'għandix tkun sospiża? Da fi-Schengen? Taqbel ma' Dr. Busuttil? Id-deputati nazzjonalisti Frederica Zoppardi u David Aġus ukoll ma jaqblux li żona Schengen tibqa' sospiża wara ċ-ċogiem. Aħna ma naqblux ma dak li qal Ġordu Monogrek. Iva naqbel. Quddiem din it-teddida huma bosta l-pajjiżi li qed isaħħu l-fruntieri tagħhom u l-Kummissjoni Ewropea talbet mill-Kunsill tal-Ministri tal-Intern biex tirrevedi r-regoli taż-żona Schengen.